Illum ħanaqraw biċċa mill-ktieb ta' Tony C. Kutajjer, Il-Misteru ta' Miġra l-Ferħa. L-ewwel kapitlu, Martina u Sandra. Iż-żewġ tfajliet ma kellhom xejn qudiemhom ħlief baħar u sema. It-tnejn tal-lewn gris. Kien il-jum tas-Sibt fix-xahar ta' Novembru. Ma kienx ġurnata sħuna, iżda lanqas kies ħawisq. Il-baħar kien imċafċaf ġmielu għax beda jqum ir-riħ. It-tfajliet kienu bil-qiegħda xi ftit floli fuq blat abjad u nadif. Taħthom kont tara blat biss, għalkemm ftit lem kien hemm bajja żgħira bir-ramel. Kien post tal-kwiet maqtuħ mill-kumplament tad-dinja. Kien post infittex miż-żewġ tfajliet, anke meta kienu għadhom żgħar. Kienu jsejħulu il-moħba tagħhom, mhux għax hemm kienu jaħbu xi ħaġa, iżda għax kien post imwarrab u ftit infittex minn ħadd ieħor ħliefhom. U għalhekk għażluh bħala l-post fejn jiltaqgħu biex jaqsmu s-sigriti ta' bejniethom. Kienu żewġ tiħbieb ta' 14-il sena. Kienu ilhom jafu lil xulxin snin sħaħ. Minn mindu l-familji tagħhom ġew joqogħdu fl-istess triq, mhux il-bogħod wisq mill-bajja. Id-dar tagħhom inbnew fl-istess żmien, f'żona ġdida, u b'hekk il-missirijiet kienu saru jafu lil xulxin. Huma u jinbnew id-djar ġieli għenu lil xulxin, għax la kien għad kellhom elettriku u lanqas ilma. Għalhekk kienu saru ħbieb u baqgħu hekk sal-lum. Biż-żmien, anke n-nisa u t-tfal tagħhom saru jafu lil xulxin u saru ħbieb u mitħla ta' xulxin, anke jekk ma kinux joqogħdu bieb u għadba. Spiss bdew jiltaqgħu flimkien, speċjalment fil-bajja kwieta matul is-sajf. Kienu jgħumu u jilagħbu flimkien. Iktar spiss iż-żewġ tirġiel kienu jintelqu fuq ir-ramel, jitkellmu fuq xogħolhom, fuq il-logħob tal-ballun, il-politika u suġġetti oħra tal-irġiel. In-nisa bil-qiegħda fuq siġġijiet rotob li jingħalqu kienu jintilfu jpaċċu fuq kollox filwaqt li jindokraw l-tfal iż-żgħar u huma jilagħbu fuq ir-ramel ħdejn saqajhom. Iż-żewġ tfajliet, anke meta żgħar, kienu jippreferixxu jfittxu lil xulxin. Kienu saru qishom il-ħabel u s-satal. Kienu ħadu għad-drawwa li jitilgħu mal-blat għoli u jinqatgħu mill-kumplament tal-familja. Għalkemm differenti minn xulxin, bħala karattru, kienu jaqblu ħafna bejniethom. Martina kienet fuq ruħha, sportiva, dejjem tisħaq. Sandra kienet serja, kwieta, taf ftit kliem u anke mistħija. Waħda kienet patti għall-oħra. Martina kienet tmur skola tal-gvern u l-oħra skola privata, iżda kienu fl-istess grad. Spiss kienu jitkellmu bejniethom fuq l-iskejjel tagħhom, l-għalliema tagħhom, ħbiebhom u l-istudju u l-attivitajiet li kien ikollhom. Kienu jħobbu jqabblu differenzi ta' bejniethom u fejn setgħu anke kienu jgħinu lil xulxin fix-xogħol tal-iskola. Illum ma kinux weħidhom fil-moħba. Martina ġabet magħha ġeru li ma kellux aktar minn 5 xhur. Kien gelb kustus, kollu ħajja, ma kellux kwiet f'ġismu waqt li kien f'dirajn sittu. Kultant kien jaqbad igiddem jew iġebbet iċ-ċinturin li kienet libsa Martina. Meta twaqfu kien idur għal subajja. Kien kollu lob, tant li Martina ma setax tafdah. Dit tibża li jaqa' minn hemm fuq għall-isfel. Kienu semmewh boċċa għax kien żgħir u oħxon bil-pil abjad goff. Għajnejh bil-kemm kienu jidhru minħabba l-ħafna pil li kellu. Ħin minnhom meta t-tfajliet kienu mitlu fejn ipaċċu, il-kelb ħarab minn dejn Martina u qabad jitgerbeb l-isfel fuq il-blat u jwerzaq. Sittu qamet tiġri biex tipprova taqbdu, iżda ħin bla waqt boċċa sapruħu fil-baħar. It-tfajla qabada ferħ ta' ġenn għax il-baħar kien imċaqlaq sew u l-ġeru żgur li ma kienx jaf jgħum. Baqgħet nieżla minn fuq il-blat u daħlet fl-ilma kiesaħ biż-żarbun u bil-ħwejjeġ b'kollox. L-ilma kien iwassal kważi sa qadda. Boċċa kien diġà niżel taħt l-ilma, iżda Martina rnexxilha taqbdu mill-kozz tonqu u tellatu jwerzaq u jibki. Kien qisu kobba suf imxarrab qasra. Iterter bil-bart Martina ħarġet mill-ilma u telqet tiġri lejn id-dar b'Sandra tiġri warajha. X'indaħlet id-dar u rata omma
din ta' taħas l-oħra. Metlekx jien biex tħalli hawn, inti fla bla ras. Ħsibtu jien, ara kif sirt, mur biddel malaj li ma tmux timbokka rieħ, dak ikun jonqosni issa. Waqt li l-ommu Sandra ħadu ħsieb jixxuttaw il-ġeru, Martina telet fuq biex tixxotta u tbiddel ħwejjeġa. Allura ġili ġratilkom xi waħda bħal din li jaħrabilkom xi ġeru? Naraw xi ġara aktar minn Martina u Sandra.